Ma li tibda dieħla l-proċessjoni tal-ġimgħa l-kbira lura, numru kbir ta' volontiera jkunu diġà qed iħejju biex jibdew jarmaw il-knejjes għall-akbar ġrajja tal-Knisja Kattolika il-qawmien mill-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. F'Sebtilajt One News żar il-Knisja dedikata lil Santa Marija ta' Ġesu jew kif inhi magħrufa bħala ta' Ġiesu fir-Rabat, fejn ħafna volontiera kienu għaddejjin b'ħidma sfieqa biex kollox ikun f'postu u armat taċ-ċelebrazzjoni tal-Għid. Iltqajna mal-gwardjan tal-Patrijiet Franġiskani Patri Martin Colejro li tlabnieh jgħidilna x'jinkludi l-armar fil-Knisja għall-festa tal-Irxoxt. Sempliċi ħafna, il-festa tal-Għid tiġi fir-rebija hekk ippjana Alla biex joħroġ is-sabiħ tar-rebħa fuq ix-xitan, mela aħna fil-Knisja irridu nibagħtu das-sinjal, irridu impoġġu dak kollu li huwa ġmiel. Neqilbu mill-ġimgħa l-kbira, ngħaddu għal dawn is-sinjali li juru dan il-ġmiel din ir-rebħa tal-Alla b'rispett anke lejn in-nies li ħajjiġu fil-Knisja għaċ-ċelebrazzjoni. Mill-Knisja ta' Ġiesu għamilna kif qalinna l-Patri Gwardjan u erħejnila lejn il-maħżen tal-Kummissjoni tal-Ġimgħa l-Kbira tal-Arċi Konfraternità ta' San Ġusepp tar-Rabat tal-Imdina fejn sibna d-dejja ħidma kbira oħra sabiex l-armar u l-vari tal-Ġimgħa l-Kbira jitattew bl-ożor maħduma apposta minħabba trabijiet u jintrefgħu f'post sigur għas-sena d-dieħla. Il-vari tal-Ġimgħa l-Kbira tar-Rabat li jmorru lura sas-seklu 17 jinżammu fin-niċeċ fis-Santwarju ta' San Ġusepp, filwaqt li l-vari li saru f'dawn l-aħħar snin jinżammu f'maħżen ftit il fuq mill-Knisja. Minħabba t-tuqol tiegħu it-tronku li tar-Rabat huwa l-uniku f'Malta kien diġà tpoġġa f'postu. Fil-maħżen stajna nilmħu il-pilandri ta' Beħdax, ix-xemx, is-simboli Rumani, il-fanali u l-ajkla. Il-monument ta' Kristu mejjed kien jonqsu biss li jitatta fost xogħol ieħor. Jeremy De Bono li huwa il-moderatur fih dan il-Kummissjoni tal-Ġimgħa l-Kbira saħaq kemm huwa importanti s-sem tal-volontiera fil-parroċċa. Mill-volontiera ma nagħmlu xejn hawnhekk aħna. Aħna hawnhekk nibdew Marzu narmaw għal San Ġusepp, inżarmaw kollox, nerġgħu narmaw kollox għal Ġimgħa l-Kbira u l-bieraħ kif tibda dieħla l-proċessjoni nerġgħu nżarmaw kollox biex issa nillestu għall-Għid. Kieku ma jkunux numru kbir ħafna ta' volontiera ma nistgħu nagħmlu xejn. Bil-vari u l-armar tal-Ġimgħa l-Kbira lura f'posthom l-istennija issa tkun waħda kbira. Fl-Għid il-Kbir niċċelebraw l-ikbar festa tal-Knisja Kattolika li titgawda mhux biss bl-istatwa trionfali tal-Irxoxt iżda wkoll permezz ta' ċelebrazzjonijiet liturġiċi marbuta ma' din il-festa. Jekk tħares madwarna għandek il-figura ta' Kristu rebbieħ, għandek il-fjuri dak li nsibu fir-rebbija, għandek id-dwal, ix-xema, dak kollu li l-bniedem jista' jferħu mhux tant minn barra, iferħu minn ġewwa, aħdemek nippjanaw.